Mhix biss dwar il-bini storiku, il-mużewijiet jew il-wirjiet. Hija dwarna. Dak li jeċitana. Dwar dak li jdaħħakna. Dak li ġenna nikkrejaw, niddiżinjaw, dak li jgħinna nibnu. Dak li jispirana fil-ħin l-aktar mhux mistenni. Dak li ġenna nqumu u nislu mhux kif jew għaliex, imma s-saħħa tal-inċentiv. Hija dwar il-mumenti li naqsmu flimkien u kif ninfluwenzaw in-nies ma' min naqsmuhom. Hija dwar id-determinazzjoni li nippersista, il-kapaċità li nitgħallem. Li nkunu preżenti. Li nagħtu u naqsmu. U nagħtu kontribut. Hija l-opportunità u għaċ-ċans. Ċans li nkunu parti minnha. Ċans għal xi ħaġa ikbar. Aħna l-Belt. Aħna l-kultura. Aħna Valletta 2018.